أنا ودانيال بديت الفيديو ودانيال جاي لي المتى بوم المتى نعمل شعريك ندريس نبايضة وبديت الفيديو وبروبيا اك كيسني بونجو اللوم الخميس الربع جورناتا تا فلوج مسقوطة دا جمبرو هعمل بريكفاست معايا قبل ما نمر الشغل قبل كنت نهو البريكفاست معايا الشغل ونهدو ما الديسك اما دا الأخر بديت نبروفو نهدو قبل علاش كنت نرجع لي I was delaying breakfast too much infatti كنت نقولوا بالجوع نسفورزا لي لنفسي باش نهدو طارد باش نبط ما يقبضنيش الجوع كميني قبل نفسنهار pero كنت تنبعت ħafna biex nsuq ir-rota fil-għodu kollox kien ma jkollix enerġija u ma kontx qed niflaħ nsuq ir-rota u minn mindu bdejt no breakfast qabel God bless qabel kont naħseb li għandha xi ħaġa ħażina r-rota ma clearly not again deja vu ta' xi jumejn ilu għax jumejn ilu bdejt il-vlog fl-istess post nagħmel l-istess ħaġa li hemm xi jumejn ilu il-bieraħ ma nafx ħanagħmel breakfast u mmur ix-xogħol illum għandna free lunch ix-xogħol I mean free lunch ħajkun in-house ta' u probably ħafna ħobs għax id-daċċek jagħmlu imma ma ngergrux għax la b'xej. U dinni ma nieħu peanut butter fuq l-oats to be honest imma wkoll dal-aħħar kont qed nipprova nżid il-fat content fid-dieta tiegħi għax indunajt li kien baxx ħafna wkoll qed nieħu supplement nieħu l-vitamin D u l-omega 3 u l-vitamin D speċjalment importanti li toħodha ma' l-fats biex il-vitamini jkunu jistgħu jiġu assorbuti. Ħannu l-breakfast u ħannukom is-supplements li nieħu daw ġust ta' Holland & Barrett il-vitamin D nieħu il-50 micrograms tiġi micrograms milligrams mcg xiġifieri ma nafx tiġi 2000 IU u qed nieħu daw ukoll dan fi xogħol tal-omega 3 u bażikament qed nieħdu għax mort għand gynecologist u Malta wara li ħadd second opinion għax ġa mort waħda hekk you know I was having issues u qalt li probably għandi ħafna high inflammation u issuġġeriet li da l-omega 3 supplement ġa kont nieħu omega 3 però qalt li kont nieħu kienet baxxa wisq u dan it has the recommended amount u għandu 20 mcg oħra vitamin D fih. So qed nieħu l-fifiex qabel kont nieħu 100 imma issa qed ħanħu lilu insomma ħanħu l-breakfast u rrid napplowdja ir-reel tielet wieħed tal-kuskusu x'il-bira ħdiet jgħidu nsejt nagħmlu scheduled fuq Instagram so ħaniekel u nagħmel hekk imma tagħmel xogħol. Qabel ma mmur qed ninduna wan li dal-jeans vera qiegħed begi ma nafx x'qed jiġini kbir jew twessa' vera ħażin għax kif nixxied s-sajf imma insomma new shoes alert il-bistu dik kienet waħda mill-outfit options li qed li jmur magħha żomma x'qaset tidher jgħidu li x'taħsbu ma jiena vera jrobni. ħammur issa. Ħaraw naqa' meta toħroġ ix-xemx u meta jkun hemm sabiħ meta tkun ix-xogħol. As I said dal-għodu hops it is imma jidher tajjeb ta' mhux ġust butiru ġobba. The round of the door is there. And Time to go home. Very productive day, Emma. Proud of myself. Hello, wasalt mix-xogħol illi daqsxejn però meta wasalt id-dar kelli nagħmel it-thumbnail għall-video għax insejtu u actually niċċekkja l-video tal-aħħar qabel ma joħroġ irrealizzajt li esportajt is-sequence ħażina minn fuq Premiere Pro u kelli nerġa' nesportaħ u ndunajt kwarta qabel so illum daqsxejn tard li jiġi għall-bieraħ għalikom illum daqsxejn tard il-video imma ma jimpurtax mhux ħajkun xi tard ħafna. Suppost daqt jisportax ma tantx twil il-video tal-bieraħ. Rrid niċċekkja l-qasatata x'dal-għodu rġajt insejt. Nisbarazzana. Dal-għodu insejt noħroġhom mill-friża u nitfaħħom separatament ġo borża. So ħanagħmlu hekk flimkien ħanaraw kif ġiew. U nispera li ma fottejthom x'aff kelli naffiġhom naqra fil-friża. Bażikament li ġara suppost il-weekend u l-ġimgħa ta' qabel insomma kelli niżvojta l-friża u intija defrost u hekk u naddafa imma ma laħħaqx ma sibtx. So naqra limitat l-ispazju fil-friża bħalissa. Xi ftit minnhom bdew imissu. Imma ma jimpurtax. Issa naraw kif ħajjiġu. Għandi xi ftit ta'
twejtom tajjeb, per eżempju da. Jidher ħajħroġ tajjeb, imma xi ftit minnhom jħassra. Ma nistax naqbad kif nitwijhom il-qassatat. Ma nafx nagħmel ħażin. Insomma, ħan nitfaħħom hawnhekk u nerġgħu nitfaħħom fil-friża jekk joqogħdu. Ma ntkomx il-fejn tarawni, so ħan nitfi. Għamiltom hawnhekk ara għandi għasoddejthom ma veru wow u aħjar bdejt ninkwietax il-maġġoranza tal-mistednin u marġiel kull ma ħankunu 3 tfajliet u qed bżala jispiċċaw jieklu ħafna u speċjalment tax-xogħol tiegħi sħabi. Jieklu ħafna u bdejt ninkwieta. Imma issa ħabba tiegħi l-mistiedna insomma battilhom id-dettalji llum għaddi li ħaġġib xi ħaġa wkoll fil-bidu bil-camembert, so aħjar għall-inqas hekk tipo ma m'għandix għalfejn nikwieta nispiċċaw bil-ikel. U tipo next week ma ħanipjana xejn meal prep ħalli nara x'ħajkun hemm tipo x'ħajfdal minn dak il-party. Inqassamu mal-jumejn ta' wara ġifieri 2 u 3 għax vera nobgħod naħli li jiena vera niddejjaq narmi. So għall-inqas hekk ukoll to be honest ma kollx fejn nagħmel meal prep għall-ġimgħa. Insomma ħadaħħalhom għax ħallithom barra. Suppost il-video ħajtla in the next 10 minutes. By the way, għax Daniel qed jaqlali l-bieraħ. Daniel veru eni sajjar. Għamel il-laħam, ħaħsib l-ġin u il-dija u xejdu. Isma, mhux vera, ġibtek is-sajjar is-setna qed tiġi fiha. Ġibtek talli l-ġin. Le, isma qabel taħasel. Mela għadha għandi White Elephant Gift Exchange xogħol. U ħanurjom xi xajt. Xajna di binti KMX xajta. Vera tajba u xajt waħda simili għalija ċe den jixtra li waħda. Tal-miliet. U ħanurikom għax bażikament għadha inti taf is-sibt Sinterklass. Jew għada Sinterklass naħseb. U għaw tradizzjoni apparentament l-lum skoprejt bija, għallu li bija ta' xogħol. Għaw tradizzjoni li f'Sinterklass jikbu poezija lil-persuna li ħajatu r-rigalu tipo jaqlawlu u hekk. Iżda di peress li White Elephant ħadd ma ħajkun jaf min ħajspiċċa l-gift insomma jiena ktibt poeżija għax kienet optional ma jien ovvjament ħaniktibha. U ħadd jgħidli jekk hux tajba, okay? Issa il-poeżija trid ukoll tirrifletti x'hemm ġewwa fir-rigal. Mela. Mhux twila ta' mhix idum ta' naqqas. Le! Naħlef li le. Kull ma saqsejt ChatGPT, what rhymes with what? Bija jien naħseb fihom. Mela. With no thanks to AI, writing this poem was very easy. And just like you, I think it's also very cheesy. Your questionable taste, let's be honest, it's no threat. So really, take this gift. You need all the help you can get. This gift is stylish, practical, and meant to impress, because I've heard that with that, you rarely have success. Maybe at last, with this in your hand, your hosting skills will no longer be so bland. Tajba! Bla sens. Awejja! Tajba! Mux tajba. Tajba! Awejja! Awejja, għajdu li fil-comments ux tajba, jina ħsibs li vera tajba.
Oh shit, rifletti u rigal tajjeb. Jena naħseb li tajba, nispera insomma. Issa għada ġibilkom ir-reazzjoni tal-kollegi. Hopefully ħajħallom nifilmja xi ftit, għax vera nixtieq nifilmja naqra għada. Ħangeżru, insomma. Għax kont qed nistenna l-Daniel biex nurih il-poeżija. Kif rajtu għezwirt regali, battu għezwirt il-recipe books u koll, għalix ħantijom dal-weekend u probably mux ħajkolli ċans xorta. U rrit insaqsikom għallajnuna/opinjoni, so għettaraw din ħejta minn pjanta li saqqa wis for a change il-pjanta u rrit insalva u għetħana rejna xilix u tfajta fl-ilma u ila xi xar u għettarawhom il-roots kibru naqra. Tistaw tgħidu li fil-comments kibrux biżżejjed jew irrid inħallihom iktar qabel ma nitfa' ħaġa pod bil-ħamrija, please. Thank you very much. Imma vera kuntenta li kibru la naqra roots, vera ħsibni tlifta dil-pjanta u vera kienet sabiħa, kienet ċibta. Imma provajt insalva pjanta for a change. X'int tagħmel? Issa x'ħanamlu? Mela, illum ħanamlu Christmas vlogs naħseb diġà qed. U Daniel ħajjikol issa, by the way, l-ewwel Daniel kien il-ġimgħa lek ma kienx hawn tajjek bdejtu taħsbu fejn kienu. Jiena ħadd żbarazzajthom minn ħafna affarijiet. Nies jimpurtom minnek, ejdu li fil-comments li jimpurtakom minn Daniel ukoll, please. Ħanaġbaq li fit-to-do lista kemm jiekol, imma naħseb il-maġġoranza ta' affarijiet għamilthom ħalli fil-każ li nibda nkisser il-morning coffee. Ejwa, ftakar x'rid nagħmel, irrid innaddaf fil-friġġ għax li nagħmel ngħid għax qabel il-Christmas peress il-Christmas log irid joqgħdu fil-friġġ irrid innaddaf naqra qabel. Ħanġibu naqra llum. Għax jieħu għalih. Le, rdi. Ejwa. Tajjeb, ara kemm jaf ikissirhom ħin nuts. Speċjali. Not even 1 minute in. Mela, għor. Għanna il-mela, kien ħajwaqqaħ. Martija għanna għemma. Martija jgħala. Għaxu għabbadit. Immitti għoddu t-tamela hi. Mela ħanu rjomkom, għajmi maħataraw xeje, maħataraw kem għamilna, għax lesti dawna rada u għawi għawek u koll, il-friġ naddafnija u koll, by the way. Ħriġ ta' istraħriġ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 zar, 2 medium, jew 3 u 3 oħra da xej kbar. Dan għax-xogħol ħanieħdu hopefully għada ma nafx kemm ħajlaq jaqsew. Issa nagħmlu xkmieni u żejjinhom għada fil-għodu minn flok. Il-ħobs, ma ħadx ħobs inti bil-ħaq. Insejt ngħidlek. Ma s-soppa tingħuda. Sejtihom minnu. Nistanju. Għad hemm s-soppa wkoll jekk trid tissaħħana. Naħseb insaħħana jien. Nisawx bejno. Waħda minnhom ħanużawha this weekend, imma tistgħodha. Waħda, sija. Ftaħu jekk trid mhux xorta, mhux tagħna. Ħandi jekk trid anbejn. Ħanieħu waħda mela qabel ma mmur. Ija, x'għandi naqaġu, għax li ma tantx kien. Għajret. Liema. Tal-Mutti u l-oħra tal-Bertħajn. Aħe tal-Mutti tal-Bertħajn probabli. Għazina mawx. Ija, bla toma. Għajret jidnaqa zejt u bżaru meħ. U le għandi ġbtit. Le għandi ġbtit zejt. U intimma. Kem trid? 5. Il-biraħ, jew il-biraħ l-ura, ek li jatfall il-headphones f'udnejja. Ma rajtiex waqt li t-titja xamiltlek? Dik għadni ma t-tjajtux. Ok. Għala. Saraw. Nafri mumit li xejta. Saraw. Ma t-zgur ma t-ix? Basta.
Murri żejta! Bżara, xħiġ U l-bżara ħanurikom l-xħan jeklu. xil-bżara, Xfejna, xinħawat. Please no, t-diskutaw, ta' xi għajlu. Xejn dik. Konna għat nġiġ. Kommentajna waħda. Għana unnat full free. Imma taħx nafu. Nirraġġajna. Ekku, u friġna dik. Ma nistax. Għajma konserva ta' Maltija fil- La, di xieġbejni. Għanna ta' xejdulu. Konserva tal-asnaf tal-imbrind, xajt. Nżejt. Imma ħanħalli għal nar il-ħata, xħanamel panini bit-ton ta' żejt. U xajt apposta il-konserva biex namlu l-panini. Cheers. Cheers. Għajna kufu għamela. Dem niklu, ok. Hello, sarta xejħin. Imma, wetkom fl-ewwel ġurnata minn għalija li ħanurikom il-Holy Grail products li huwa dan, oh my god, dan. Ma nafx kif iżdik sibtu, kontet inqalleb għal xi ħaġa fuq look fantastic li speċjali leave-in conditioner, diki, speċjali leave-in conditioner u ma tantx kien tajb leave-in conditioner li kelli. So, provajt nfittex replacement għalih sura ta' nies u not gonna lie, it is a bit expensive. Like dal-bottle kien xi 36 euro minn għalija u kien bid-discount, ġifiri iktar minn hekk. Pero I found this here worth the investment. Self-esteem tiegħi għax meta ngħidilkom xari tant veru jiġi smooth u sabiħ wara li nagħmlu bil-hair dryer u tbien ukoll irrealizzajt li jiena ma nistax inħalli xari jinxef naqgħu air drying mhux heated jiġifieri għax jiġi gravi bażikament u fan li naf illum ħabib tiegħi qalli li xaħat qallu li nfakru f'Hermione Granger. Imma jiena xari naturali jekk ma nagħmlu xejn niġi qisni Hermione Granger f'ġewwel żewġ films, letteralment, eżatt l-istess. Infatti jekk kienu jaqlaw ili familti meta kont iżgħar. So, that's it. Jekk tridu tippruvaw għandkom xarkom simili bħal tiegħi jiena xari very fine. Qabel kien oħxon meta kont teenager imma jienu nikber ħfief li ħafna u ngħidilkom il-verità, mis-sajf law actually vera rajt improvement f'xari, qed ikun ħafna, qed joqgħod ħafna isbaħ, tkun iktar shiny, u naħseb għax waqft nagħmel xi badieti u hekk u bdejt nifoka naqra to fix my energy deficiency u ħafna affarijiet improvjaw insomma, like ġin il-period lura, ma nafx li hemm majda l-affarijiet, imma jekk tridu tisma' aktar fuq hekk għax naf li fis-sajf semmejt li kont qed naħdem biex nerġa' nġib il-period għax tliftu, but it's back. Jekk tridu tisma' aktar fuq hekk nitkellem f'video ieħor għax that's a long story. U ħarġu għalem differenti wkoll li bdejt naħsel xari mhux kiesa bil-fitel flok bisħun. Kont nafta illi naf li mhux tajjeb taħsel xarek bisħun imma web bistrasi għażmin twil. Imissa qed nipprova naħslu bil-fitel mbagħad naħsel ġismi bil-sħun. ħan nixef xari għax madonna kważi sieta fil-ħodu ta' għaddom neditja imma ma jimportax. Anything for Vlogmas. Lesta. U tafxiex ukoll il-fatt li qtajt xari layers best decision ever. Jekk qed taħsbuha I support your decision. Insomma, issa aħjar mor norqod ħanieħu il-magnesium qabel ma norqod għax naf li dal-għodu semmejtilkom ngħidilkom x'qed nieħu supplements. U koll qabel ma norqod qed nieħu il-magnesium u qed nieħu bid-Daċi jgħidulu bisglicinat, bicyclinate, ma nafx kif jiġi bl-Ingliż. Imma dan qed nieħu. Anyways, il-lejli tajjeb ħammur norqod għax sar il-ħin u inkellem għada fil-ħodu qabel ix-xogħol ħanżejn il-Christmas vlog id-deċdejt ħanqum fil-ħodu ħanqum kmieni, ma nafx kif iżda ħanqum kmieni għax verra sar ħin. Imma ħanqum kmieni u ħanagħmilhom ħalli mbagħad nkun nista' noħodhom għal tax-xogħol hopefully f'xi siegħa
ساتيه ما نعرفش سنراو الشوكولاتة تقط وما نشفلصش كل يمكن سنراو تنسوش تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب ونراكم على تشاو تشاو